قبلهم على اليد. Inselmulkom, sinjuri, dan huwa shooter u qegħdin hawnhekk avolja l-aħħar jumejn tas-sena xorta bqajna hawnhekk aħna. Jiena looking forward. U tieni ċans għax hekk għandkom xi ħaġa li tixtuq tibatulna f'qiegħba tuwilna. Shooter dan u sandokom. Jiena looking forward tas-sena d-dieħla qed isiru progressi fuq ix. Kbar ma ġifieri fil-qasam tax-xahar. Aħna l-qarajn għandna ċans li jerġa' jisbukkanna. Imma minn fejn rajt. Għasta sabu xi tip ta' zokkol li jikber ġoġi. U fejn imma? Għala ma nafx ma nifhimx eżatt. Fl-Università ta' Sheffield. Alright. Jiġri daw Sheffield. Jafu x'qed jagħmlu. Futbol tajb. Jiġifieri jaqbdu t-sokkor, jitfgħu fuq il-ġrieden, jaħxrulhom darhom, u jerġa' jikber mill-ewwel. Imma s'issa fuq il-ġrieden biss. Fuq il-ġrieden biss. Mela fuqek mhux ħajaħdem għaliex. Għax inti jridu jipprova fuq il-majjal biex forsi jkunu jafu. Għamlukom naqra informazzjoni dwar il-New Year li ma nkom bżonna Għantuwilkom xorta. Din hija informazzjoni fuq kif diversi pajjiżi jaqattaw lejlit l-ewwel tas-sena li forsi ma nkom bżonna, imma aħna iddeċidejna li ntuwilkom xorta. Diversi pajjiżi lejlit l-ewwel tas-sena jiklu ikel li jġibilhom ix-xorti, bħal pereżempju l-Portugal, Spanja u l-pajjiżi Latini. Dawn jiklu 12 il-lemba u 12 il-marfa blazz. Fil-fatt għalihom dan ifisser prosperità u risk. U wkoll 12 il-tokk ta' qabel nofs il-lejl. Il-Messikani biex ikollhom sena aħjar u mimlija safar li jagħmlu ili jaqbdu bagalja vojta u jgħodu jduru fil-kamra bil-bagalja vojta. Jew inkella jħorġu fit-triq u jduru dawra mal-blokk fejn joqogħdu. U jekk għallejliet l-ewwel tas-sena titħajjar tmur Kuba, oqgħod attent li ma tmurx taqla xi tixriba. Fil-fatt Kuba biex ineħħu l-ispirti u n-negattività, kull ma jagħmlu wara jaqbdu barmil ilma maħmuġ u jwadbuh mill-gallerija l-isfel. U aħna l-Maltin li huma tradizzjonijiet marbuta ma' lejliet l-ewwel tas-sena. Għadkom kif sirtu tafu informazzjoni li forsi ma kellkomx bżonna, imma aħna tajnielkom xorta. U dawn huma filmati ta' kif diversi pajjiżi jiċċelebraw lejliet l-ewwel tas-sena. Din kienet sena televiżivament illi rajna ħafna programmi fiha. Però n-nies x'ser jibqgħu jiftakru minna. Ħalliha f'idejja di. Ninsab in-naxxar u ħanistaqsi lin-nies xiraw fuq it-televiżjoni Maltija kollha kemm huma l-kompetituri tagħna wkoll din is-sena. U ħanaraw se jgħiduli. Manikolo. Ta'kom u shooter. Imma apparti tagħna x'dik għax tajta l-flus. Ma tantx nara television Maltin. L-aħbarijiet futbol. L-aħbarijiet futbol hija ma tantx jindiretta. ma tantx indiretta. Alright, nħobb nara tad-dan u san. Ara x'għandi dik. Malti xejn l-ebda stazzjon. Il-Malti ma uffiċċux jien. Thank you. Minn hawn għall-Labor Office. Xejn ma nara. Programmi tagħkom. Tajjeb, ejja. Ħażardu wkoll You don't watch Maltese television? No, I do. I like. You do? Okay. What do you like? I like listening because I want to learn the language. I my like job. the Maltese language. It's very passionate. It's Thank got a you. lot of mixed Thank you. Let me give you a hug. language. Jiena wara intervistajt nofs in-naxxar irrealizzajt illi naħseb aħjar insib ġob ieħor u naħseb ma daw sejjer. U issa li għadda l-miliet id-dibattitu dwar jekk hux iktar sostenibbli u għandek x'tixtieq siġra tal-miliet ta' vera jew ta' biċċajt għax għandha tkun id-deċiżjoni. Jiena mhux projekt bħalissa d-dibattitu huwa kif il-Ostrina ħajn nexxina ġan daħħal il-Christmas tree ġol kaxxa għax ma kont tidħol b'xejn. Imma mill-studju. Mela, Fuq dik. is-sur Sander ikkonvenċini li m'għandix nibqa' nixtri siġar ta' vera, xi kont nixtri waħda ta' vera kull sena. Allura dis-sena xtrajt waħda ta' biċċajt, imma fil-verità bdejt nistudja. Mela inti huwa iktar sostenibbli għaliex għax dawn li jbieħħu is-siġar ta' vera jagħmlu din il-biċċa ta' xogħol jiżraw iktar milli kemm ibieħu. Allura matul dik is-sena jkun qed tagħmel żvilupp ambjentali sostenibbli u dik l-erja ma tintuża għal xejn iktar ħifal din il-biċċa tax-xogħol. Tifhem issa. Ishom qed jikkontribwixxu biex jikbru. Eżatt, u anke jissaffa l-arja, eċċetera, eċċetera, matul dik is-sena. Ma x'inhi l-konklużjoni tiegħek? Għax imma inti mbagħad kont li u biex jiġu Malta u jiena hemmhekk għandek raġun.
M'għandek raġun. Għax vera li dawn is-siġar iridu jiġu hawn Malta permezz ta' trasport, imma anke siġar folots li huma magħmula minn plastics, ħadid, affarijiet tossiċi li meta jiġu alluminju, meta jiġu biex jintremew, wis probabbli ħajkollhom imorru fil-landfill. Maħsib tajek, għandek raġun. Issa saqsi. Kaxxa. Għajd lix il-konklużjoni. Li għax issa xajt waħda ġdida, m'hemmx tagħmel minn dawk li il-folot. U issa dik għandna. Biex nagħlaq, inti tkun fid-del għax xi darba xi ħadd ikun żera siġra.